L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Il-mulej qalli: Iżrael, inti l-qaddej tiegħi. Bik jiena nkun imfaħħar. Issa tkellem il-mulej li minn ġuf ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa' lura lil Ġakobb u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli: tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribu ta' Ġakobb u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa-tru fl-art tinferex. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi. Għedli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħil lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u b'offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jien għedt: hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel rieda tiegħek. X'għandart il-ġustizzja f'ġemgħa kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel rieda tiegħek. It-tieni qari. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Pawlu li Alla ried isejjaħlu biex ikun apostlu ta' Kristu Ġesu u sosteni ħuna lill-Knisja ta' Alla li qiegħda f'Korintu, lil dawk li tqazzu fi Kristu Ġesu imsejħa biex ikunu qaddisin flimkien ma' dawk kollha li f'kull pajjiż isejħu l-isem ta' Ġesu Kristu, is-sit tagħhom u tagħna. Grazzja u slim mingħand Alla Missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Dak iż-żmien Ġwanni ra lil Ġesu riesaq lejh u qal: araw il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Danu li għalih qedtilkom warajja ġej bniedem li hu aqwa minni, għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmed bl-ilma biex hu jkun imarraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeta għalih u qal: jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bil-ħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li batni nagħmed bl-ilma u stess qalli: fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt. Dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej.